In-nuqqas ta' azzjoni min-naħa tal-Prim Ministru Robert Abela fil-konfront tal-Ministru Ian Borch hija dawa kontra l-governanza tajba. Dan intqal fl-editorjal tal-ġurnal Times of Malta fil-ħarġa ta' tlieta fejn ingħad li l-Ministru Borch għandu problema serja ta' kredibilità. L-editur insista li Ian Borch ilu involut f'kontroversja wara l-oħra u stqarr illi qed issir ħaġa komuni li tqum il-mistoqsija jekk l-aġir tal-Ministru tat-Turuq huwiex aċċettabbli. Il-Ministru Ian Borch sansitra kien dabbar ċamata meta fl-aħħar ta' Novembru il-qorti ddeskriviet l-evidenza li provda Ian Borch f'każ ta' libel bħala mhux kredibbli. Bil-Prim Ministru Robert Abela jinjora għal kollox din id-dikjarazzjoni mingħajr ma jieħu l-passi meħtieġa. Mistoqsi minn Net News it-tlieta filgħodu dwar jekk hux komdu li jkollu fil-kabinett tiegħu Ministru mhux hemmnut mill-qorti, il-Prim Ministru Robert Abela sostna illi joqgħod fuq dak li qalet il-qorti, imma fl-istess nifs għamel eloġu lil Ian Borch. Dwar x'għandu appell ma daħalx minn dik is-sentenza kif konna tkellimna ħadd ma appella minna il-pożizzjoni li l-Ministru Ian Borch hemm deċiżjoni ta' qorti li jiena nirrispetta. Ministru Ian Borch qed jagħmel biċċa xogħol tajba ħafna f'dak li hija l-infrastruttura ta' pajjiżna. Intant il-Kummissarju tal-Istandards Pubbliċi wkoll stqarr illi ma jemminx lill-Ministru Borch f'xi ħaġa oħra dan wara illi Ian Borch sostna illi ma semmix l-isem talla fil-batal dirett waqt xandira televiżiva fuq il-medja Laburista. Il-Kummissarju sostna illi Borch lissen dan id-diskors u ma qabilx mal-ispjega tal-Ministru. Mistoqsi dwar dan minn Net News Ian Borch wieġeb illi l-Kummissarju tal-Istandards George Hisler qal illi qal. Ċamata oħra rigward il-latitudni u l-imġiba tiegħek Ministru, ma nafx. Naħseb illi dwar dan diġà kummentajt, kummenta wkoll il-Kummissarju tal-Standards u m'għandi xejn iktar xi nżid. Il-Kummissarju tal-Standards qal illi ma jemminx il-verżjoni tiegħek però. Il-Kummissarju tal-Standards qal dak illi qal ukoll illi ma hemmx lok ta' investigazzjoni u m'għandix aktar xi nżid. Intant meta kien mistoqsi jekk jaqbilx li titieħed l-art tal-bdiewa Riema minħabba l-proġett tal-flyover fl-Imrieħel, Ian Borch wieġeb illi l-proġetti hemm bżonn illi nagħmluhom. Jekk ikun hemm il-ħtieġa u ma jkunx hemm alternattiva bħalma saru fi proġetti oħra, wieħed hemm allura mekkaniżmu ta' kumpens ukoll introduċit mill-Gvern Nazzjonali tal-aħħar wieħed emendat jidhirli fl-2005 u allura wieħed jara li jimmitiga, wieħed jara kemm jista' jkun jevita. Però ix-xogħol il-proġetti hemm bżonn li nagħmluhom. Mistoqsija li ma raġuni l-bdiewa kellhom isejħu huma laqgħa ma' Infrastructure Malta bħalma tixet din l-ittra bl-avukat il-Ministru tat-Toroq kompla isabbat saqajh. Jiena qiegħed ngħidlek illi l-bdiewa saru informati wara laqgħa illi għamlet magħhom Infrastructure Malta u għal daqstant hemmhekk iddiskutew u kienu informati. All right? Francesco Catania, Net News.